it-tnejn tal-5 ġimgħa tar-Randan. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 8, versi minn 1 sa 11. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn il-għolja taż-żebbuġ, imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdejh u hu qgħad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu: Mallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnanna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq ix jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb sebgħu fit-trab. Billi dawk baqgħu jistaqsuh qam dritt u qalilhom: Min fostkom u bla dnub jitfala u l-ewwel ġebla. U raġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħu jgħid dan, qabdu telqu wieħed wara l-ieħor, ibda mix-xjuħ, u Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Qam dritt u qalilha: Dawk fejnhom mara? Ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Mela anqas jien ma nikkundannak, qalilha Ġesu. Mur, u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inti taf u esperjenzajt il-ferħ u l-libertà tal-indiema? Il-grazzja ta' Ġesu għandha l-qawwa tibdel il-ħajja tagħna u teħlisna mix-xewqat u l-passjonijiet żiena. Il-fatt li Ġesu kien jassoċja lilu nnifsu mal-midinbin kienet tirritom lill-mexxejja reliġjużi. Huma ikkonfrontawh dwar il-kwistjoni tal-adulterju. Il-liġi Ludija kienet titratta l-adulterju bħala kriminalità serja. La darba kienet tikser l-ordni ta' Alla u toħloq instabilità fis-swieġ u fil-ħajja tal-familja. Kien wieħed mill-akbar dnubiet gravi ikkastigati bil-mewt. Dan l-inċident jgħidilna dwar l-attitudni ta' Ġesu lejn il-midneb. L-iskrivi u l-Fariżej rridu jaqbdu lil Ġesu f'nassa bl-awtoritajiet reliġjużi u ċivili. Kien għalhekk li ġabu mara li nqabdet fl-adulterju quddiem Ġesu. Ġesu dawwar l-isfida tiegħu lejn l-akkużaturi. Fil-fatt qal: Tistgħu tħaġruha? Imma l-ewwel persuna li tista' tibda tagħmel dan hi dik li ma għandha l-ebda dnub. Il-mulej iħalli l-affari fidejn il-kuxjenza tagħhom. Meta l-mara adultera tħalliet weħeda ma' Ġesu u esprima magħha kemm ħniena kif ukoll tħeġġiġ qawwi biex ma terġax taqa' fid-dnub. L-iskribi xtaqu jikkundannaw. Ġesu xtaq li jaħfer u jġeddet lill-midneb bil-fejqan meħtieġ. Din l-isfida kienet tinvolvi għażla: jew tmur lura għal ħajja ta' qabel ta' dnub u l-mewt, jew li tilqa l-ħajja l-ġdida u l-ferħ veru li jiġi mill-laqda tagħha ma' Alla.
Ġesu tal maħfra u l-bidu ta' ħajja ġdida fih. Il-grazzja ta' Alla tatina l-qawwa biex nikkonfrontaw id-dnub tagħna għal dak li hu, infedeltà lejn Alla, u nduru lura lejn Alla b'qalb niedma u bi spiritu ta' ringrazzjament għal ħniena u l-maħfra tiegħu. U inti, araft il-ferħ tal-indiema u ta' kuxjenza safja? O Alla missierna, insibuha diffiċli biex niġu għandek, għaliex it-tarif tagħna tiegħek hu imperfett. Fl-ignoranza tagħna aħna immaġinajnik għadu għalina u konna fl-iżball meta ħsibna li inti tieħu gost tikkastigana minħabba dnubietna. U fil-bluwa tagħna rajnik bħala tiran fuq il-ħajja umana. Imma meta Ġesu ġie fostna u urina li inti mimli mħabba u li tinsab fuq in-naħa tagħna u kontra kull ħaġa li tista' tellef il-ħajja sabiħa li int offrinna. Ħelwa Marija, flimkien miegħek bħala omna nersqu niedma nitolbu maħfra lil Alla għall-injoranza li kellna fil-passat u npoġġu quddiemek ix-xewqa li nsiru nafu dejjem iżjed lilek u lil-libnek ħalli nesperjenzaw l-imħabba ta' Alla li taħfrinna permezz ta' Ġesu, il-Mulej u s-Salvatur tagħna. Amen.